biex aħna nkun nafu kif ħanħossuna aħjar. Insellimlek l-ewwel net ma Sellem lilek. Kif int? Tajjeb, ta' Għaddem aktar ġranet, qed inħossuna dejjem aktar fresh, aktar risqin lejn il-miliet. Eżatt. Issa, limmi l-unika ħaġa jew inkella l-iktar ħaġa li tgħinna biex aħna nħossuna aħjar. U dik nagħmilha mistoqsija jien illum. Illum qegħdin fuq il-One TV. Okay. L-nies ħansaqsilhom bl-Ingliż. What is that one thing li tista' tagħmel biex inti tkun aħjar? Jaraw il-programm Kalamita. Xejn jaraw il-programm Kalamita jekk hemm bżonn. Tajjeb, issa diħa taħdem għal kull settur tal-ħajja, fis-sens jekk inti tieqaf sekonda u taħseb tajt isma' jiena kif nista' ntejjeb b'oġġett wieħed ir-relazzjoni tiegħi mal-mara, mar-raġel. X'nista' nagħmel aħjar illum? Ħaġa waħda. X'nista' nagħmel aħjar illum biex ikolli relazzjoni aħjar ma' tfal? Biex nifhem l-tfal. X'nista' nagħmel aħjar illum biex ikolli saħħti aħjar? U semmejt qisu l-iktar tliet affarijiet Romilda illi ħajjitna ddur magħhom. Il-familja, it-tfal, ma parti mill-familja u saħħitna. U għalfejn saħħitna għatta ħafna ma' dawn it-tlieta. Għax jekk m'għandekx saħħtek. Ma tistax taqtar ħin mal-familja. Ekku, anzi jekk inti m'għandekx saħħtek, ħaġib lil dawk tal-familja il-imsiken jitilfu ħinhom, jitilfu l-enerġija tagħhom, jitilfu ħafna konċentrazzjoni għax moħħhom fik. Eżatt. Mela letteralment għax inti ma ħadx ħsieb tiegħek innifsek. Ħadd ieħor spiċċa jinkwieta, forsi anzjuż, forsi anke depressed minħabba fik. Allura ara x'responsabilità għandna aħna illi jekk vera nħobbu lill-familja, l-ewwel net irdu nibdew minn nfusna. Nieħdu ħsieb tagħna Mela ħa nfusna. nistaqsu hekk. X'inhi dik il-ħaġa waħda li nista' nagħmel illum biex inkun aħjar? U jiena qiegħed biex nagħti naqra idejat. Però importanti ħafna min qed jarana ma joħodix din bħala ordni, però joħodha bħala ftit idejat ta' x'nistgħu nagħmlu. Mela ħa nibda ftit. Għax kulħadd huwa differenti. Ekku. Qed nifhem sew. Ekku. Tajjeb. Mela ejja ngħidu li għan nixtieq intejjeb relazzjoni tiegħi ma' tal-familja. Ngħid l-oġġett li ħanagħmel illum huwa posta ġibt il-mowbajl ħdejja. Illi flok mill-mowbajl ma ħaħalli hekk waqt l-ikel, ħanagħmlu rasu l-isfel. Ħaġa waħda kull ma milt, dawwartu. Ħalli jekk jidħol li xi messaġġ, mhux waqt l-ikel forsi l-unika ħin tal-ġurnata li qed nitkellem naqra ma' tfajla noqgħod nitfixkel jew ngħid nara x'għandi fil-mowbajl u hekk, imma dak ħallejtu hemm biex ikun diskursat aħjar. Oġġett wieħed kull ma kien. U għamlu silent li ma jagħmilx vibration, ħalli ma tindunax li jkun daħal messaġġ. Naqblu. Mela dik hija ta' kif nista' jien intejjeb illum ir-relazzjoni. Ma tfalx nista' nagħmel. Li sempliċement nistaqsihom, idealment inkun bil-qiegħda biex nurjhom li qed nagħti każ, isma' kif mort l-iskola llum. Il-fatt li huma raw isa il-mami jew id-dadi li ħadaq xejn iktar interess mis-soltu. Oj, qed nħon gosbi għadi ara, tal-familja tagħmel daqsxejn iktar attenzjoni. U ma rridx imur fuq suġġetti oħra, però fejn jidħol is-self-esteem, Romilda, huwa awful, fl-imma sens. It-tfal anka ċertu behavior ta' aggressività, ta' qisu nuqqas ta' paċenzja, iġibuha mill-fatt li għandhom bżonn l-attenzjoni. Mela jekk aħna mqarintuhom dik il-ftit sekondi iktar mis-soltu, diġà għennihom ftit oħra biex is-self-esteem u l-behavior tagħhom jitjieb. Tajjeb. Dik importanti wkoll. L-iktar suġġett tal-qalbi jiena huwa x-xaħam, il-fitness kif tħossok. X'nista' nagħmel illum? Jekk jiena s-soltu pereżempju għal mod tal-kelma fil-għaxija inħallija open bar il-kxina li fiex għandi aptit mort sem, illum qed tismaħi. Jiena wara d-disa il-kxina magħluqa. Naqsek kull ma' milt. Regola waħda. Wara d-disa ma nibqax għaddej. Jiena kilt biżejjed, il-kxina magħluqa. Ħana tiftit idea oħrajn. Issa kif ħatkejjel li dak li jkun kil biżejjed? Għax ikun kaxkar il-kċina qabel id-disa. Ġifieri l-istess ħaġa ħadd tiġi. U semmej. Jiena żbik irridu nirregolarizzaw ukoll il-platti. Bla dubju ta' xejn. Il-platti ma rridux nagħmluhom iż-żejjed imburġati, aħna nkejlu dak huwa l-iklat Ekku. Jekk jien ħanħu biċċa ċikkolata wara l-ikel, għax Eżatt. xorta waħda ħanagħmel fiż-żejra dunub. Ma nitfax il-bar kollha ħanejdu hekk fuq il-mejda, naqta biss il-porzjon li jien għandi bżonn. Preċis, naqbel ħafna. Għax veru. Semmejt speċifikament isu wara d-disa Romilda, għax ħafna nies ibatu minn dak li jgħidulu late night snacking. Illi inti m'għandekx ġuħ, inti sempliċiment bad vizzju. Illi jekk qiegħda relax quddiem it-television, jew tara xi ħaġa jew fuq l-internet, qiegħda tnaqqar. Imma jekk tgħid isma' ħi, wara d-disa jiena stop. Għax huwa l-aktar ħin tal-ġurnata, Romilda, li normalment inkunu debboli. Debboli mhux bil-ġuħ, debboli ma nkunux strong mentalment, allura qisu kollox jgħaddi. Ma nafx tiġrilek, xi għaxina tiġrili. Jien flaxxija nippreferi tazza kafe.
Tara? Għal ma Kieku ma l-computer norqodx waqt li jien nkun qed naħdem, ġifieri bil-fors għandi bżonn tazza kaffè bil-ħalib. Jiena kieku mbagħad ma norqodx għax qalbi tibqa' tferfer. Imma pereżempju, jiena nnotani illi wara ejja ngħidu aħna d-disa anke nibda naħtaf iktar in-nies. Rejt imma dajjin, isni bil-fuse baxx. Isu bil-lej ma tibqax daqshekk in control. Tkun iktar għajjien. Ekku, u hemm min jgħidlek jiena ma naħtafx in-nies wara d-disa, imma tgħix kemm ikolli iktar nervi u nisfughom fl-ikel. Jew inkella m'għandix paċenzja, nisfughom fl-ikel. Mela inti għamel regola. Ħoj, wara d-disa, il-kċina magħluqa. Regola żgħira, però ħatejnek immaġna ta' kuljum. Romilda, x'differenza ħat tagħmel. U mhux kilos nifrankaw, u mhux mediċini u pilloli Naħseb li nifrankaw. fil-għaxija aktar ħajmorru bħala fezz dak li kelli inti ħaġek, għax inti ma twaħad mur torqod. Naħeb. Jiġifieri isek Isek skont kemm tkun kilt matul il-ġurnata, imma iż-żejjed imbiddet. Mela jekk inti kif qed tajjeb ħafna inti matul il-ġurnata kilt biż-żejjed, ta' wara d-disa pereżempju, huwa kollu żejjed. Xi ħaġa oħra żgħar nistgħu ntejbu. Jiena pereżempju jekk imdorri noqgħod bil-qiegħda inċempel lin-nies, ħanċempel lin-nies waqt li miexi. Iggustajt ħafna il-fader li kien hawnhekk anka il-ġimgħa illi qalli jiena sirt nagħmel mixja ta' 3 kwarti fast u ngħid ir-rużarju waqta. Mela l-fader flok ma joqgħod bil-qiegħda jgħid ir-rużarju, jgħid ir-rużarju xorta anzi qalli li jgħid xi posti żejda. Tajjeb għax il-mixja hija twila. U bissa ħadek ikun qed jiċċaqlaq ukoll. Laqwa użu tal-ħin li tagħmel żewġ affarijiet tajbin f'salt. Issa, naturalment anka tgħid li fiex ħadd tidħol. Imma anka minnu reliġjuż jew minn mhuwiex, ħajajdlek illi l-aktar ħaġa importanti li għandna aħna huwa ġisimna, l-iktar ħaġa prezzjuża. Issa jekk inti qed titlob u fl-istess kien qed timxi. qed tagħmel iktar żewġ affarijiet li għandek bżonn li kien nifsek. Issa forsi dak li jkun ma jgħidx ir-rożarju, jiena wieħed minnhom minix qed li nħobb ir-rożarju, ma tantx ngħidu, konna żgħar konna ngħiduh, illum ma tantx għadni. Ma għall-inqas jekk qed inċempel lin-nies, nista' nċempel lin-nies u nimxi. Aħjem li qed inċempel lin-nies u bil-qiegħda ma' wedge ganċ, pereżempju, ġifieri one thing oħra. Daħħal kollox fil-ħin limitat li aħna għandna. Għax sfortunatament l-istess ħin li għandna li huwa limitat u l-ammont kif aħna pakkjati tiġibna wkoll stressjati. Ekku, issa, u ħanajdin jena, Romilda, illi jekk inti f'dak il-ħin, mela pereżempju għamilt it-telefonati, l-interessanti huwa illi għax kont qed tiċċaqlaq anka moħħok ħadem aħjar, mela forsi dak li qed jew kifet anka waqt dik it-telefonata ħareġ aħjar. Għax il-ġisem u jiċċaqlaq jiffunzjona tajjeb wisq. Dik konna tkellimni wkoll ġa 15 ilu. Ekku. Meta semmejna l-kwistjoni tal-kortisol kif jaħdem. Li ħafna stress żejjed jimminimizzanna l-moħħ. U ma nafx forsi telespettaturi jaqblux miegħi wkoll u forsi inti wkoll Romilda. Tiġġamja bil-qiegħda, għajma l-patata, għajma koxti, għajma dari. Veru. Pain relief. Meta tiċċaqlaq. Ġiri naħdem bil-qiegħda jgħidu li kif biex ħint minn bil-qiegħda inħoss dan tirġġamja ta' qas inkun nista' nimxi dritta. Jgħidu li inti bil-qiegħda ta' kontroll. Illa m'għandux jaqsam iktar kważi l-muskulatura kollha nħossha jibsa. Tara fil-fatt kumpaniji kbar fl-Amerika magħrufin mhux se nagħmilhom reklam apposta. Imma anka ħafna mill-impjegati tagħhom saru jagħmluhom standing desk. Da xejn jkun, ġifieri jkun l-istess amara inti bħajfejn qiegħed il-laptop normali, ma flok ma toqgħod bil-qiegħda toqgħod bil-wifqa. Għax sabu kemmu anka aħjar mhux se ngħid li noqgħod bil-wifqa biss, imma li ssib bilanċ bejn kemm tkun bil-qiegħda u kemm tkun bil-wifqa. Interessanti. Jekk ġurnata sħiħa bil-qiegħda mitħassolvi xejn. Mela din hija wkoll għall-employers darba li forsi qed jarawna. One thing illi ħatejn lilek bħala employer u lil ħaddiema għamilhom offrilhom illi anke d-desk tagħhom jistgħu joqogħdu bil-wifqa jekk jistgħu jew jekk iridu. Wara jaħdmu lek xaħjar, wara jekk huma jħossuhom xaħjar ukoll. Tipprovat trid veru. Mela biex nikkonkludu dan is-suġġett kollu. Tajjeb, ħanati naqra homework lin-nies. Okay. Aħseb foġġett wieħed li tista' tejjeb illum fl-iktar affarijiet tal-qalbek. L-iktar affarijiet tal-qalbi huma il-familja, saħħti u jiena personalment anke x-xogħol. Mela ħanaħseb naqra dawk it-tlieta kif nista' ntejjeb oġġett wieħed minnhom għax imbagħad awtomatikament ħajibdew jitjib kollox. Kollox jibda jingħaqad kollox flimkien. Minħabba l-preparament tal-miliet biex nikkonkludu. Tajjeb ħafna, mela ħaniprepara lin-nies ukoll biex huma jitalmu jgħidu le, dismajta fil-programmi anke ftit ilu. Jidir li Alfred qala li jisma' jekk inti offrewlek ħafna ikel u taf li kilt biżejjed tal-lemajt le. Bir-rispett kollu, il-kunjata, il-mami, il-nanna jistgħu jieħdu għalihom, però ġismek huwa tiegħek. Inti ħadbati biħruq ta' stonku, forsi b'dak il-gilt, b'dak id-dwejja li wara naqra bqajta d-dejja, jena wara naqra b'għox kapaċi ngħid le, il-gilt inti ħadbatih. Jista' jieħu għalih dak li jkun u forsi 5 minuti wara jew 5 tiem wara insieta, imma ħajtek hija tiegħek hi tal-li maqbes għalik innifsek u fejn bżonn tgħid le ħatgħid le, fejn bżonn tgħid iva ħatgħid iva. Prosit.
Naqbel miegħek mela lek issa ġejjin ukoll daw iż-żminijiet ta' festija ma neżaġerawx Għantel fl-ikel. fek tal-axħar, specialment il-xorb. Mux xaħat ħajsu u jgħid, ħaniħu drink tal-axħar, ħaniħu għalija, uniħu mbagħad tal-aħħar sqat nisimgħu. Hemm it-taxis. Jiġri f'dak il-każ hemm it-taxis, oqgħodu attenti, jekk aħna ser nixorbu xi ħaġa żgħira żejda, ejjew noqogħdu attenti u nċemplu tat-taxi biex jiġu għalina huma ħalli nieħdu ħsieb ukoll saħħitna. Grazzi lilek Mattajus. Grazzi ħafna Ħal lilkom dejjem dejjem. interessanti nieħu pjaċir li tingħaqad magħna hawnhekk Tanti u ieħor. nistennih il-ħin fiex xi tkun magħna ħattina l-informazzjoni. Napprezza ħafna lilek. thank you. Grazzi ħafna lilek ħa naraw issa xi jmiss fil-programm Kalamita. U għasabiħ li jassu dawn il-ġranet flimkien ma' Michael u natu rigal li vera jkun ta' użu